Wara li l-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri rema li l-Kamp Nazzjonalista meta tratta l-mediċini ġeneriċi fil-programm Realtà fuq ix-Xandir Nazzjonali, Elix Burġ qal li din biss miżinformazzjoni minn One News. Mela jumejn ilu fuq ix-Xandir Stephen Spiteri ramik prattikament qalli ma jaqbilx miegħek fuq il-mediċini ġeneriċi u qalli mhux għal dan inti ma min taqbel ma' Stephen Spiteri jew miegħek innifsek. Dak huwa proprju il-mod ta' kif qegħdin tippruvaw taqgħu l-informazzjoni u l-miżinformazzjoni. Ma min taqbel miegħek minn nifsek jew ma' Stephen Spiteri kien ċaru qal li għand titkellem fuq il-mediċini ġeneriċi. Però waqt dibattitu mal-Ministru responsabbli mis-Saħħa ġew Etienne Bela, il-kellim tal-Oppożizzjoni kien pront jarmi lil kap tiegħu malli qam dan is-suġġett. Dan hekk kif qal li mhux hu kien li għamel id-dikjarazzjoni li l-mediċini ġeneriċi huma inferjuri, tant li jiktibhom fir-riċetti ta' kuljum. ħareġ kontra il-mediċini ġeneriċi. Meta inti il-mediċini ġeneriċi. Mhux jiena. Mhux inti. Mela nikkorreġuha. il-partit. Jiena il-Partit Nazzjonali. Jiena l-mediċini ġeneriċi kuljum. Orrajt, Alex Borġ kien. Ħareġ kontra il-mediċini ġeneriċi. Imma ejja nkunu. Preċedentament il-Kap Nazzjonalista kienu wkoll sostna li l-kummenti tiegħu fuq il-mediċini ġeneriċi kienu biss spin ta' One News. Qed insaqsik mistoqsija, taħseb li hija spintana din imma tal-mediċini ġeneriċi kif kontat? Ma dekx taħseb li hija spin minn tagħna? Għax hekk kontat tal-darba darbtejn. Dwar id-dikjarazzjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni fuq il-mediċini ġeneriċi kienu tkellmu l-Professur Anthony Seracino Nglot, ċermen tal-Awtorità Maltija għall-Mediċini, u s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci li qalu li tali mediċini huma manifatturali bl-istess standards ta' kwalità bħall-oħrajn kollha u huma konformi ma' regolamenti tal-Unjoni Ewropea. Huma wkoll wissew biex ħadd ma jallarma bi stqarrijiet li jagħtu biss impressjoni skorretta.